Fil-bidu ta' seklu 17, hekk kif il-kavalieri deċidew li jerġgħu jibnu partijiet mill-Berġa, saru xi xogħlijiet fejn il-faċċata ġiet imħotta u nbnew xi ħwienet fuq il-faċċata. B'hekk il-kavalieri setgħu jidaħlu aktar finanzi biex ikomplu jibnu l-Berġa. Fl-istess ħin saru xi xogħlijiet fejn il-Gran Salon li fih ninsabu llum ġie maħluq. Id-dekor li għandna fil-Gran Salon tal-lum huwa tas-seklu 19. Fl-1829 uffiċjali tal-Militar Ingliż ħadu partijiet minn il-binja biex tintuża l-skopijiet soċjali. B'hekk inħoloq il-Malta Union Club li ddom iservita hawnhekk sal-1955 fejn imbagħad ittieħdet il-binja biex sar il-Mużew tal-Arkeoloġija. Tur lil passat tagħna.